Kien messaġġ ta' viżjoni u kuraġġ dak li l-bieraħ il-Prim Ministru Joseph Muscat wassal ftit minuti biss wara l-qari tal-budget mill-Ministru tal-Finanzi il-Professur Edward Scicluna. Matul il-messaġġ tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat wassal ukoll messaġġ ta' tama lis-settur privat f'pajjiżna billi elenka lista ta' proġetti li gvern ġdid ser ikun qed jaħdem fuqhom. Fost dawn il-proġetti elenkati mill-Prim Ministru Joseph Muscat hawn il-proġett ta' warajna li il-Casino di Venezia jibqa' jopera f'pajjiżna u kif ukoll illi jinfetaħ Casino ieħor fil-Gżira Awċija. Proġetti oħra elenkati mill-Prim Ministru l-bieraħ kienu dak tal-Cruise Liner Terminal u l-Yacht Marina Fawdex li ser ikunu qegħdin joħolqu x-xogħol Fawdex għall-Awċin u jkarbru t-turiżmu f'din il-gżira. Sostna li gvern ġdid ser jara li l-potenzjal tal-portijiet tagħna jintuża kollu filwaqt li għamel referenza diretta l-importanza kbira li gvern ġdid ser jagħti lis-settur marittimu f'pajjiżna. Saħaq li proġett li l-gvern ser ikun qed jaħdem fuq u flimkien mal-privat ser ikun dak ukoll tar-riġenerazzjoni tal-Malta Shipyards. Joseph Muscat għamel ukoll referenza diretta għal ħsieb tal-gvern illi jniedi proġett tal-Land Reclamation, proġett li fi kliemu għandu jsir bi ħsieb. Joseph Muscat saħaq li llum pajjiżna għandu Ministru tal-Finanzi ffukat bi pjan li fih inqas politika partiġjana iżda ferm aktar serjetà minn dak li rajna fil-passat. Għal darb'oħra l-Prim Ministru reġa' konferma li r-roadmap li wiegħed il-Partit Laburista qabel l-elezzjoni ġenerali ser ikun qed jitwettaq kollu xorta waħda alla volja s-sitwazzjoni finanzjarja kienet differenti minn dik li qalinna biha l-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni ġenerali. Joseph Muscat qal li llum għandna serħan il-moħħ hekk kif il-finanzi pubbliċi mhumiex qegħdin fidejn min hu medi bil-politika tal-lob iżda fidejn persuni tekniċi u kompetenti. Qal ukoll li l-logħba politika tal-li toqgħod tippunta subajk lejn min kellu tort li l-budget ma għaddiex is-sena li għaddiet hija logħba pwerili għaliex il-poplu llum iġġudika dwar min kien fuq in-naħa tajba tal-istorja ta' pajjiżna. Joseph Muscat iddeskriva l-Gvern Nazzjonalista preċedenti bħala wieħed irresponsabbli hekk kif ħabbar diversi proġetti fil-budget li mbagħad lanqas biss kien hemm flus ivvutati għalihom. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern diġà beda jnaqqas mill-piżijiet żejda li l-Gvern preċedenti tefa' fuq innifsu. Fost dawn il-piżijiet semma tnaqqis drastiku fil-paga taċ-ċermen tal-MEPA u kif ukoll fl-abbużi kbar li ġew żvelati fil-ħabs ta' Kordin wara li l-Gvern raqat fuq dawn l-abbużi għal snin sħaħ. Joseph Muscat qal li jinsab konvint li din is-sena Gvern ġdid ser jinexxielu jniżżel id-deficit taħt 3%. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern ġdid mhux ser ikun qed jitfa' piżijiet ġodda fuq il-familji u n-negozji Maltin u Awċin. Saħaq ukoll li dan il-Gvern ser jaħdem sabiex ikun gvern li jara fil-weġġat tal-familji filwaqt li jaħdem ukoll sabiex ikabbar l-ekonomija ta' pajjiżna. Qal li filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kellu ħsieb li jerġa' jolli l-kontijiet tad-dawlu l-ilma, gvern ġdid diġà beda l-proċess sabiex b'teknoloġija ġdida ikun jista' jraħħas dawn l-istess kontijiet. Dan kollu saħaq Joseph Muscat ser ikun qed iħalli aktar flus fil-bwiet tal-familji u n-negozji u kif ukoll ser ikun qed iħares aħjar l-ambjent u s-saħħa tagħna. Il-Prim Ministru konferma li gvern ġdid ser iraħħas it-tariffi tal-MEPA sabiex ikunu verament realistiċi u ma jaqtawx qalb il-familji filwaqt li jkomplu jinkoraġġixxu żvilupp sostenibbli f'pajjiżna. Qal ukoll li l-Permanent Resident Scheme għandha tiġi reveduta wkoll fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin.